fl-aħħar wasalt id-dar u nista' nilab ma' toys. Ejja l-Woody, ejdli xi ħaġa relax. Jekk terġa' tibdli l-ispaga niġbidlek żobbaħ minn postu. Dalla x'ħesin. Kalma naqa' Woody nieħdok dawra mad-dar. Nizzilni! Xizza, oqgħod attent, nizzilni minn hawn, iżlalla xin fucking antipatku. Alla rrid noqgħod naqra okej, fraħt ġbit kaxxa. Issa ukoll dik il-kaxxa. Ara biss fucking is-suq. Għal-madonna! Fux widnejk! Għal-paċenzja! Ostja! High five! Għax għal-madoffi mandax ħbieb. Fil-zob edin. La, unek. Għal-madoffi gdibtli! Għonek id-da. Fucking ostja! Illa wiċċi! Relax naqra inta għal-madoffi ħatt il-kok dal-għodu! Alla ħanaqla! Iqaf għax ħanaqla, men! Fucking le! Iqaf! Waqaf is-sidġu! Il-libaġan! Orrex, ħanamlu! Fucking le! Il-libaġan! Oh! Illa! Skor ma taħxejt l-ommoħ! Alright, waqafna. Biex. Illa mezz ġurnata dina għalliċ. Birthday, naf l-birthday mux tiegħi, għax kieku l-birthday tiegħi li għamilt suicidju l-lum, I've seen some shit. Le, osra le! Wejja, man, terġax bajt intir, man. Waqafna, you had your fun. So, slow ya naqra, twaddabnix. Dak il-kappell tiegħi. Fucking ostja, u l-potato head xamiltlu. Fux dimmek, toqgħodx tixbidha dik l-ispaga. Ibiddel il-vuċi. Fuck!